Cina, in an instant, to complete background for the país. Gbir, enormi, mux li gbar país fil-dinja, xli gbar país fil-dinja wa Russia. Imma Cina għanda popolazzjoni, li gbar popolazzjoni fil-dinja bħalissa, għavolja illi jaħsbu illi fizmin 10 snin oħra, 10-15 snin oħra, l-Indja se għaddija il-Ċina għala popolazzjoni. Imma bħalissa hemm biljun u 400,000 ruħ fil-Ċina. Il-Ċina hija ċiviltà antikissima, antika ħafna. Ċiviltà antika li kella kultura kbira u li produċiet ħafna nies kbar, ta' min isemmi per eżempju il-Konfuċjus li kien filosofu, kien għallim u t-tagħlim tiegħu għadu tajjeb jozza llum. Konfuċjus huwa l-isem Latin ta' ismu propja biċ-Ċiniż. Iċ-Ċina kif għadna? Kella kienet imperu, kien hemm ħafna dinastiji differenti, il-Ming, Tang, ħafna dinastiji differenti, periodi differenti tal-storja Ċiniża. U l-isem ta' Ċina ġej mid-dinastija ta' Qin. Tinkiteb Qin ma tinqara Qin li hija li tat l-isem liċ-Ċina. U l-Ċina ħallitilna ħafna affarijiet sbieħ, pereżempju, xi 40 sen ilu skoprew dal-qabar enormi belt jisima Xi'an, qabar magħmul minn 8,000 statwa ta' soldati, kaptani, koronelli, mandanti tal-armata, jgħidu la terrakotta armi, terrakotta armi. U xi ħodt minnhom daw kienu nġabu Malta u jiena mort narhom fil-Mużew Nazzjonali Sadarjali. Dina idea waħda biss ta' kemm kienet kbira ċiviltà Ċiniża. Nafu wkoll pereżempju nbnew imbena dal-famuż Great Wall. Il-Great Wall jiena mort fuq niftakar ħassejt. Lex timxi kollha. Il-Great Wall. Morna konna qegħdin Beijing hawn il-kapitali u konna kienu ħadin hemm, niftakar ħassejt Bart triment kien Novembru. U dana huwa jgħidu li l-uniku ħaġa mibnija mill-bniedem li tidher mill-qamar. U naturalment l-istorja ta' Ċina hija waħda imqalba ħafna, kien hemm ħafna ġlied, ħafna mwiet, invażjonijiet differenti. U kienet anki suġġett ta' interess anki min-naħat Ewropej. Nafu li Marco Polo, per eżempju, mis-seklu 13, minn Venezia mar Ċina. U jgħidu li l-spaghetti ġew miċ-Ċina propju. Għaliex, dawk għab il-noodles, il-noodles huma spaghetti, hemmhekk imbagħad l-idea tal-spaghetti miċ-Ċina. Ġabha miegħu Marco Polo. U kien hemm imbagħad salt missjonari anki Ġiżwiti, Matteo Ricci, per eżempju, kien mar iċ-Ċina, e provaj konverti ħafna nies. Imma iċ-Ċina kienet dejjem soċjetà magħluqa biex ngħidlek. Ma kienx miftuħa għall-influenzi barranin. Kif għadna kienet imperu, kien hemm imperatur taċ-Ċina, kienu jgħidulu Ibn is-Sema, Figlio del Cielo, minn minnkom jiddeletta bl-opri. Hemm l-opra famuża Turandot. Turandot hija bażata fiċ-Ċina, hija storja interessanti ħafna fuq dil-prinċipessa illi ma jogħġbuhiex dawn li jridu jiżżewġuha ma jogħġbuhiex u tagħmlilhom id-domandi, jekk ma jirrispondihomx ikunu domandi enigmi u jekk ma jaqtawhomx taqtalhom rasha. U di Turandot hija storja
sabiħa interessanti fuq il-prinċipessa jisima Turandot, Turandot il-prinċipessa, u jkun hemm wieħed prinċep jismu Kalaf, u jmur jipprova għaw kif tajt jipprova jieħu grazzja magħha insomma u da u jipprova jiżewweġha. U li tajdu nagħmilek tliet domandi. Tliet domandi jgħidulu jaqtaħħom da, jaqtaħħom it-tliet domandi kunu enigmi, tliet enigmi u jaqtaħħom. Mbagħad jgħidu lesa nagħmilek domanda jien. Għajd li x'isimni. Alright? Tittaqta x'isimni. U dina hemm il-famuża arja Nessun Dorma, waħseb forsi smajtu biha. Nessun Dorma sakemm ma jorqod ħadd, jiġifieri sakemm tinqata' il-kwistjoni tal-isem u di tittortura xi ħadd, insomma, tittortura waħda mill-iskjabi tal-prinċep u insomma fl-aħħar din ma taqtaħiex, ismu ma taqtaħx u jiżewwiġha insomma jħodha. Anyway, hemm storja interessanti, nħeġġixkom taraw xi darba. U kienet l-aħħar opra ta' Puccini din, Turandot ma spiċċajiex. Ma spiċċajiex din l-opra. U fejn waqaf kompli għandha ċertu wieħed Franco Alfano. U meta ġiet biex ġew biex jagħmlu għall-ewwel darba, kien il-famuż direttur Toscanini. U Toscanini meta wasal fil-post fejn spiċċa li jikteb Puccini waqaf, għalla ma hawnhekk miet il-maestro, se nieqgħu ftit, u nkomplu wara, insomma nkomplu wara. Anyway. Anyway, dik ambjentata fiċ-Ċina dik l-istorja, ma biex turi anki l-idea ta' li kellhom l-Ewropej taċ-Ċiniżi wkoll. U dana din iċ-Ċina kienet imperu u lejn l-aħħar tas-seklu 19 dan l-imperu Ċiniż kien fjak ħafna għaliex kien l-ewnet iċ-Ċina mhux poplu wieħed, hemm ħafna popli differenti. Pereżempju nafu li pereżempju it-Tibet u apparti miċ-Ċina, ma Tibetani mhumiex Ċiniżi. Hemm minoranzi oħrajn, il-Uigurs pereżempju hemm oħrajn, hemm ħafna. Anki il-Ċiniż stess mhux iċ-Ċiniż lingwa Ċiniża. Dik li jgħidu l-Mandarin, Mandarin Chinese, huwa hija l-lingwa mitkellma Peking, Beijing u dawn il-postijiet hekk, imma u Shanghai, imma mbagħad għandek il-Kantonese, which is different from Mandarin, huwa differenti, xejn differenti. Imma normalment jgħidulu Ċiniż huwa Mandarin huwa l-iktar lingwa mitkellma fiċ-Ċina. U meta tgħid Ċiniż huwa il-Mandarin. Imma iċ-Ċina fl-aħħar tal-seklu 19 kienet qed tirreżisti anki il-kummerċ mal-Ewropa mal-postijiet tal-Punent u ħafna mill-potenzi tal-Punent kienu japprofittaw ruħhom. Pereżempju l-Ingliżi okkupaw Hong Kong, right, li hija parti miċ-Ċina, gżira Victoria u Hong Kong parti mill-Mainland ukoll. Il-Portugiżi kienu ġa okkupaw post ismu Macau, ok? U mbagħad kien hemm iktar il fuq anki l-Ġermaniżi kellhom postijiet fil-Ċina, l-Ġermaniżi taħt il-Kaiser William II daw kienu okkupaw partijiet miċ-Ċina wkoll. Il-Ġappuniżi l-istess, jiġifieri kien hemm daqsxejn biex ngħidlek ma kienx fl-istat li tikkontrolla dak tagħha l-frontieri tagħha. U kien hemm anki rivoluzzjoni, kien hemm jgħidulhom il-Boxers, kien il-Boxer Revolution. Forsi xi ħadd minnkom jiftakar film kien jismu ta' Charlton Heston 55 Days at Peking fuq l-assedju tal-boxers tagħna kienu assedjaw il-foreign legations tal-boxers. Kienu mbagħad kienu dbatu, kienu ndbatu sa' armata internazzjonali u rnexxielhom jelbuhom minn dal-boxers. Eventwalment l-imperu Ċiniż twaqqa' kien hemm rivoluzzjoni fl-1912 mexxija minn Sun Yat-sen, forsi smajtu bih ta' Sun Yat-sen. U wara ftit kien hemm gwerra ċivili. Gwerra ċivili bejn il-komunisti u n-nazzjonalisti. Il-komunisti kienu mexjin minn Mao Tse-tung,
U il-nazzjonalisti mmexxi minn Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek. U il-gwerra bdiet fl-1927 u għamlu ħabta kienu qed jirbu nazzjonalisti. Allura il-komunisti kellhom inġela jaħarbu. U bdew dik li jgħidu l-Long March. Spiċċaw jimxu lejn il-muntanji. U mexxi jom dana Mao Tse-tung. U isu kellu il-riħen poppa Chiang Kai-shek. Imma mbagħad ġara li il-Ġappuniżi li kienu qed isiru iktar militari bħala potenza militari iktar, invadew l-Ċina. Invadew ħadu parti miċ-Ċina jisimha Manċurja. Hemmhekk għamlu bħala imperatur, bħala re għamlu tifel ta' 6 snin li kien tifel ta' 6 snin meta kien għadu imperatur ċ-Ċina u forsi tiftakru l-film ukoll The Last Emperor. The Last Emperor kien dana Puyi, kien jismu Puyi, u tpoġġa hemmhekk mill-Ġappuniżi kien qasu puppet tal-Ġappuniżi. Allura okkupaw dil-parti tal-Ċina jisima Manċurja. Manċurja interessanti għax l-aħħar dinastija Ċiniża, l-aħħar dinastija imperjali fiċ-Ċina kien jisima Manċu. Manċu. U dik kien jisima Manċurja il-post tal-ġismu. Allura okkupaw il-Manċurja u wara ftit invadew l-Ċina propja. Għamlu massakru kbir il-Ġappuniżi Nanking, għatlu miet ta' eluf ta' nies. U allora il-nazzjonalisti u l-komunisti li kienet jġildu ma' xurxin għamlu speċi ta' paċi biex jġildu l-Ġappuniżi. Insomma. Wara l-gwerra, meta tkeċċew il-Ġappuniżi mill-Ċina, li mbagħad il-Ġappuniżi ġew mkeċċin, għax il-Ġappuniżi kienu okkupaw fit-tieni gwerra dinjija, kienu okkupaw parti kbira mill-Asja, kienu okkupaw mhux biss parti kbar miċ-Ċina, kienu okkupaw il-Vjetnam, l-Indoċina, Tajlandja, il-Burma, l-Indonezja, anki attakkaw l-Awstralja kienu, jiġifieri anki batu erret fuq l-Awstralja. U Singapore, interessanti, Singapore kienet fortizza Ingliża, kif nafu, kella d-difiża tagħha tħares li l-baħar. Alright, għax daw kien qed jistennew attakk mill-baħar, Singapore, u daw attakkaw minn wara mill-art. U ħadwa, Singapore ħadwa wkoll. U l-Malasja, insomma nafu l-Filippini, u mbagħad daħlet l-Amerika fil-gwerra li x'attakkaw Pearl Harbor u bil-mod il-mod insomma il-Ġappuniżi ġew mirbuħa. Kellek ukoll il-Ġappuniżi okkupaw ma dikha kienu okkupaw qabel il-gżira ta' Formosa, ma nafx għattu smajt biha, gżira ta' Formosa dik li jgħidu l-lum Taiwan. Formosa huwa isem li tawa l-Portugiżi, Formosa tfisser sabiħa bil-Portugiż. U il-gżira ta' Formosa hija gżira kbira li hemm iċ-Ċina minn x'ismu iċ-Ċina. U il-Ġappuniżi rebħuha fi gwerra li kienu għamlu maċ-Ċiniżi tlej l-aħħar tas-seklu ieħor, l-aħħar tas-seklu 19. U il-gwerra ċivili, il-gwerra ċivili li kien hemm għaddejja f'ismu, daret favur il-komunisti. Allora daret favur il-komunisti u Chiang Kai-shek u nazzjonalisti irtiraw miċ-Ċina propja u marru kollha ġo Formosa, marru kollha Taiwan. U fiċ-Ċina il-Mao Tse-tung li tmexxej tal-komunisti iddikjara Repubblika Popolare Ċiniża fl-1 Ottubru tan 1949. U n-nazzjonalisti marru Chiang Kai-shek mar anki Formosa. Però it-tnejn li huma baqgħu jippretendu li huma jiggvernaw iċ-Ċina kollha, jiġifieri iċ-Ċiniżi komunisti jgħidu aħna l-mexxej taċ-Ċina. U l-ieħor jgħid asma' jien propja l-mexxej taċ-Ċina għaliex jiena ġejt imneħħi illegalment miċ-Ċina. U iċ-Ċina kienet meqjusa bħala waħda mill-alleati tal-punent fil-gwerra fit-tieni gwerra dinjija. Allora meta ġiet iffurmata l-United Nations,
United Nations ġiet formata f'San Francisco, l-Amerika. Lej l-aħħar tal-gwerra, qabel l-aħħar tal-gwerra, attualment. U l-United Nations kienu il-nazzjonijiet li kienu kontra l-assi, jiġifieri l-Amerika, il-potenzi tal-ġilli kontra Hitler u Mussolini u l-Ġappuniżi. Dawk it-tlieta kienu alleati. U l-United Nations inħolqot struttura jisimha l-Kunsill tas-Sigurtà. Il-Kunsill tas-Sigurtà kien hemm fuqha 15-il pajjiż, hemm fuqha 15-il pajjiż rappreżentati, 10 minnhom kull sentej jinbidlu. 10 minnhom jinbidlu kull sentej. Malta kienet parti minn il-Kunsill tas-Sigurtà darba. U però hemm ħamsa permanenti, u dal-ħamsa permanenti huma ir-Russja, l-Amerika, iċ-Ċina, Franza, u l-Ingilterra, ħamsa. Daw kienu l-alleati l-kbar tal-gwerra. U għal żmien twil, ir-rappreżentant ta' Ċina kien Chiang Kai-shek, kien il-gvern ta' Chiang Kai-shek. All right? Edha kien jgħid li jirrappreżenta ċ-Ċina kollha, Republic of China. U ma nafx tafux il-Kunsill tas-Sigurtà jiddeċiedi għandek l-United Nations għandek l-Assembleja Ġenerali fejn għandek il-pajjiżi kollha rappreżentati fid-dinja. Għandek 190 pajjiż jew kemm. Imbagħad għandek il-Kunsill tas-Sigurtà, il-Kunsill tas-Sigurtà jista' jiddeċiedi fuq azzjonijiet li tista' tieħu l-United Nations biex isom il-paċi pereżempju jew kellha biex tindaħal x'imkien. Issa daw il-ħames pajjiżi permanenti tal-United Nations għandhom dik li jgħidulu l-veto. Jiġifieri jekk jiena 14 minnhom jgħidu aħna rridu morru nżommu l-paċi per tal-pajjiż. U jaqbeż wieħed minnhom jgħidulhom le, jiena veto. Ma tistgħux morru. Għala ma ssirx, għandhom il-veto, jiġifieri minn dak. Iċ-Ċina kellha l-veto, huwa għandha l-veto. Issa x'ġara? Ġara li fis-71 il-gvern tal-Amerika Nixon għal isma għal di ridikola ċ-Ċina, hemm il-komunisti fiċ-Ċina, m'hemmx da, hemm il-komunisti fiċ-Ċina jirrappreżentaw iċ-Ċina. L-oħrajn gżira il-barra miċ-Ċina, ma jistax jippretendu li jirrappreżentaw iċ-Ċina kollha. U għaraf lill-pajjiż lill-Ċina komunista. U allura at that stage, iċ-Ċina ta' Chiang Kai-shek tilfet posta fil-United Nations. U flokhom daħlu l-komunisti, ċ-Ċina komunista. Right, ta' Mao Zedong. U ovvjament hija stat ta' fatt li ċ-Ċina veru. Ċ-Ċina komunista tirrappreżenta il-maġġoranza l-kbira ta' Ċiniżi. U baqgħu li ċ-Ċina kienet tajt isma' jekk tirrikonoxxu l-gvern ta' Taiwan ma stax rikonoxxu lili. Allora, waħda minnhom kienet Malta stess, niftakar fis-72, iċ-Ċiniżi ta' Malta, l-imbaxxata Ċiniża f'Malta, kienet tirrappreżenta l-gvern ta' Chiang Kai-shek, ta' nazzjonalisti ta' Taiwan. Daw kienu bnew fost affarijiet oħra l-famuż tunnel tal Regent Road. Regent Road, tiftakru, daw kienu bnew iċ-Ċiniżi ta' Taiwan. Mbagħad fifrar ta' 70, fifrar ta' 72 iva, fifrar ta' 72 inbidlu daw telqu minn hawn u għax il-Gvern Ċiniż kien jgħidu ma tistax tirrikonoxxu dak bħala Ċina u lili bħala Ċina, jiena Ċina, u llum toddhom fuq Panzu bajk il-pajjiż li rikonoxxu Taiwan bħala l-gvern ta' Ċina. Xi 14-il pajjiż biss jirrikonoxxu Taiwan bħala gvern ta' Ċina. Taiwan hemm xi 25 miljun. U ħanajdlek, irnexxielhom din l-marda jikkontek seba' mwiet biss kellhom. Seba' mwiet. Każijiet 700, każijiet 700 u mwiet seba' biss kellhom. Tista' tiċċekkja. U pajjiż avvanzat ħafna. Fahim il-ċinizi nis li jahdmu, nistan sigurakum jahdmu mmess. U allora, issa il-kustjoni illi l-minuta għax il-gvern ta' Chiang Kai-shek kellu il-partit tiegħu, il-partit nazzjonalista kien jiddomina l-Taiwan, kien jismu Kuomintang, Kuomintang il-kustjoni nazzjonalista. U daw kien jiddominaw il-gvern, pero
Saftit ilu kienu huma fil-gvern dejjem, dejjem meta huma. Issa qalbu ilha, issa hemm partit li jrid l-indipendenza miċ-Ċina. U dina ħaġa li ċ-Ċiniżi ta' Beijing, jiġifieri ċ-Ċiniżi l-oħrajn, ma jridux assolutament, għax huma jeżistu li Ċina Taiwan hija parti miċ-Ċina. Allura hemm diskussjoni kollha. Ovvjament l-Amerika kienet tettejn il-Taiwan fi żmien. Issa, jekk jiġu għassiw innoħ, jekk daw jiddekjeraw l-indipendenza, ma nafx jiġri, jiġifieri kapaċi ġismu illi tinqala gwerra. Imma ma naħsibx li jaslu seħ, għaliex difatti relazzjonijiet bejn żewġ Ċiniżi hemm. L-ħaġa hija d-demokrazija fiċ-Ċina sirna ħażin għall-lar. Issa ħadd tfut il-Hong Kong. Issa, leħs, dik se niġi għaliha, se niġi għaliha. Issa, fiċ-Ċina ġara li taħt Mao Tse-tung pajjiż bħala reġim komunista, dana il-komuniżmu kif tafu fil-forma l-iktar ħarxa tiegħu, proprjetà privata ma teżistix, differenti ma jistax ikollok maktur, il-maktur li għandek mhux tiegħek tal-gvern. Ma jista' jkollok xejn, ma jista' jkollok assolutament xejn, kollox tal-gvern. Allora meta ġġib biex jimponi dik li jgħidula collectivization, jiġifieri minn kellu l-għaliqi l-bdiewa, rridu jgħadu l-art u l-prodotti tal-art tagħhom lill-gvern ċentrali. Dina ħaġa li assolutament kien hemm reżistenza kbira, mietu ħafna nies, bħalma kien ġara assolutament fir-Russja l-istess, fit-tlin 30 taħt Stalin, l-istess taffar jiġraw. 25 miljon, old goal, le, mietu ħafna miljoni, jiġifieri. Biex taqgħod at one stage, ċ-Ċina kien se tidħol fil-gwerra tal-Korea, Korea ta' fuq inqasmet bejn tnej, il-Korea ta' fuq komunista ta' taħt le, kienet se tidħol hemm ukoll. Imma jiġifieri da Mao Tse-tung għamel din famuża Great Leap Forward jgħidula li suppost mexxi tal-pajjiż il-qudiem imma tefgħatu lura ħafna. Mbagħad fis-66 bdew dik rivoluzzjoni kulturali. Cultural Revolution, kull min dama jaħsbu li mhux qed isegwi l-komuniżmu, jaħdok pereżempju l-intellettwali kollha batuhom re-education jgħidula ġifieri. Insomma, taħwida enormi u pajjiż ġifieri kien instabbli immens, ma nafx tiftakru xi wħud minnkom kien ħareġ ktieb aħbar li lit ir-Red Book, kulħadd ixejjer ir-Red Book. Insomma, u l-mara ta' Mao Tse-tung kienet li waħda mill-iktar feroċi. U wara li spiċċat wara li miet Mao Tse-tung kien hemm reazzjoni. Kien reazzjoni Gang of Four, waħda minnhom il-mara ta' Mao Tse-tung stess. U bdew il-mod, bil-mod il-mod bdew lura normal, bil-mod il-mod. Imma mbagħad faċċa wieħed jismu Deng Xiaoping. Illi għallom isma, għallom aħna naħsbu ftit. Nagħtu ftit libertà il dak li jkun ikollu proprjetà privata. U bdew fet jixelfu daqsxejn id-dottrina komunista jixelfuha. U bdew jinkoraġġixxu il-free trade u inti ma jkollokx inti tal-gvern, ħolqu areas fejn hemm duty free, Shenzhen, pereżempju l-barra minn Hong Kong. U bil-mod il-mod bdew ġejjin il-qoddim. U tant bdew ġejjin il-qoddim kien qed ikollhom il-GDP tagħhom, il-gross domestic product tagħhom kien qed jiżdied 11% fis-sena, immaġina. Aħna jekk niżdiedu 3%, 4% ngħidu tajjeb morna, daw 11% kull sena prodotti Ċiniżi għaddejjin. U bil-mod il-mod dawna jaħdmu ħafna jaħdmu ġifieri l-ħinijiet tax-xogħol tagħhom għaddejjin isom magni. U jipproduċu u l-dinja invadewa bil-prodotti irħas, tajbin irħas. U ikkonkwistaw ħafna mill-swieq tad-dinja u biex ngħidlek. U llum hemm ħafna miljonari ċ-Ċina, jiġifieri pajjiż komunista, imma da jgħid li huwa market socialism, jgħidulu market socialism għaliex jaħsbu li speċi żewġu l-ekonomija tal-West mal-prinċipji komunisti. Imma, kif qed jgħid is-Sinjur, iċ-Ċina għadha
totalitarja, ġifieri inti partit wieħed, jekk ma tobdix il-partit, ikun hemm ħafna repressjoni. Niftakru pereżempju meta miet il-chairman tagħhom, il-chairman huwa il-president biex ngħidlek tal-chairman tal-partit huwa president tal-pajjiż ukoll. Tiftakru dik ix-xena meta fin-1989 kien hemm dak il-rewixta tal-istudenti fi Tiananmen, Pjazza Tiananmen. Jiena dil-Pjazza Tiananmen mort fiha, ngħidlek tintilef assolutament pjazza enormi, enormi. O kulħadd jiftakar dik ix-xena ta' dak l-student qed iwaqqaf dat-tank, tiftakru għadi, qed iwaqqaf it-tank jargumenta mat-tank biex ma jimxix, u dak qiegħed fin-naw skuraġġuż immens, u li kienet is-simbolu biex m'għandek tar-reżistenza għal dal-affarijiet. U il-protesti bdew jiżdiedu, ġifieri iċ-Ċina alright komunista, però hemm min huma dissidenti ma huma ibsin fuq il-ħaġa. Il-partit biss, il-partit wieħed komunista, infatti anke il-bandera tagħhom, il-bandera fiha ħames stilel, għaliex hija l-istilla tan-nofs darba spjegawli, hija l-istilla tan-nofs hija l-partit, u l-ħames stilel l-oħra ma' n-nazzjonijiet prinċipali tal-Ċina jduru ma' dal-partit. U l-bandera ħamra, ovvjament, tal-Ċiniżi. U ċ-Ċina bdiet mhux biss tespandi ekonomikalment hi. Bdiet tinvesti wkoll f'ħafna postijiet tad-dinja. Pereżempju, bdiet tagħmel ħafna investimenti fl-Afrika, fl-Afrika għandha ħafna investimenti, pajjiżi oħra, qed toħloq speċi ta' market komuni ma' ħafna pajjiżi jgħidula the New Great Silk Road. The Silk Road kienet it-triq li twassal għaċ-Ċina, it-triq tal-kummerċ miċ-Ċina. Għax iċ-Ċina kienet tesporta il-silk, il-ħarir. Alright? Allora, inti jgħidu għal-Great Silk Road għaliex kienet meċi dal-kummerċ mil-ċina għal-ponent u għal-postijiet oħra fid-dinja. Imma l-influenza ta' Ċina llum hija kbira ħafna. U qed ngħidilkom kif għattilkom l-ewwel, qed jaħsbu li sa 10 snin oħra il-Ċina tgħaddi lill-Amerika minn dak li huwa l-ekonomija, s-sajz tal-ekonomija tagħha, s-sajz kbir tal-ekonomija tagħha. Kif tafu anki għaw Malta u preżenza Ċiniża mhux talli għaw nies Ċiniżi jaħdmu għaw ċentru kulturali kbir il-Belt, għandek l-ikbar ambaxxata f'Malta, issa applikaw biex ikabru għax imkien jieħor, ma nafx li ma stat waslet dell-applikazzjoni. Kienu involuti anke fil-bini tad-dokk hawnhekk, Red China Dock, iftakru sew. Għandna x'isbu xi miljun dejn magħhom. Ma nafx spiċċa x'id-dejn ma dak il-famuż. Dak il-famuż dejn kien bħal kellu jitħallas lura bid-dejn. Sabajna kaxur, ma nafx, minni ma nafx. Ma nafx fuq għadi, ma nafx ġifieri, ma nafx biex waslu hemm. Imma l-influenza ta' Ċina kbira ħafna llum u kif ngħidu hija jkun żball kbir li tagħmel underestimation ta' kemm kbira s-saħħa ta' Ċina llum. Iva, skup, dak għaliex huwa pajjiż komunista. Però ħanajdlek ħarġu ħafna nies miċ-Ċina. L-Italja ħafna Ċiniżi pereżempju, l-Italja sat anki hawn Malta u sal Ċiniżi. Għandha ħafna businesses kbar u joħorġu u bħala turizmu. Huma l-iktar nies li jagħmlu li hemm turisti, waħda mill-iktar pajjiżi li esportaw turisti. Aħna qed nagħmlu tajjeb fil-West, qed nagħmlu kummerċ normali magħhom qed tibda jew għandhom nuqqas ta' ħin il-gards, cheap labor, eċċetera sewwa. U ma daw l-affarijiet tas-suq, alright, dana pereżempju għandek huma, pereżempju, aħna għandna l-Amazon hawnhekk, u xek l-Amazon torna l-affarijiet, kodba, whatever, li għandek bżonn torna bl-Amazon. U m'għandhom waħda jisima Alibaba Ċiniża, Alibaba. Ikbar mill-Amazon? Ikbar mill-Amazon di.
Oh, tista tajt, il-ġismu, il-mobile phones, għaw daħnu xaw li, jissaw da. Protettorat Ingliż, illi dana kellhom ċens l-Ingliżi fuq minn 1897, kellhom ċens ta' 99 sena. U l-istess Macau, Macau hija oħra parti ċaqżajra miċċina oħra li kienet tal-Portugal, u Macau hija famuża għal-każinos, ġifri hemm ħafna każinos hemmhekk u portilha sek Las Vegas. Al-kame Macau. Ija kolonja Portugiza. Issa, kem Macau u kem Hong Kong għandhom 50 sena li isom imexxu l-affarijiet huma. Wara 50 sena suppost jiġu parti miċ-Ċina daw. Issa, bħalissa qed naraw Hong Kong. Hong Kong maqsuma bejn dawk li huma favuri ċ-Ċiniżi u nies ta' Hong Kong stess li jridu jibqgħu iżommu igawdu l-autonomija li kellhom qabel. Allora spiss nisimgħu studenti jipprotestaw, eċetera, għaliex il-Chief Executive ta' Hong Kong hija favur hija mara, favur iċ-Ċina. Allora huma jridu elezzjonijiet ħielsa dal-affarijiet tifhem u s'issa kellhom għandhom elezzjonijiet ħielsa, però qed jaħsbu li li 50 sena minn 1997 ġu 2047 jekk jibilgħu miċ-Ċiniżi se jitilfu daw il-libertajiet kollha. Però il-West biex jipprotesta. Insomma, Trump kien qal xi ħaġa darba. Imma dana Hong Kong hemm 6 miljun ruħ, jien mort Hong Kong, ġifieri kun waqaf ftit, ġifieri niftakar. Nis joqogħdu ġo gaġeċ. Ġo gaġeċ. 6 miljuni area żgħira ħafna. U Macau ma mhux, però Macau immaġina li mhux daqs Hong Kong imma l-istess sitwazzjoni għandek jiġifieri fejn għandek din biex ngħidlek din l-inċertezza ta' se jiġri u ma jiġrix. Imma appartiment tebba l-kwestjoni ta' Taiwan mhux hekk li il-Ċiniżi xi darba jridu jingħaqdu jgħidu aħna pajjiż wieħed. Imma l-kwestjoni hija li ċ-Ċina llum hija tant potenza qawwija ekonomika illi ma tistax tinjorah u qed jagħmlu anki sforzi kbar f'affarijiet illi qabel konna nassaċjahom biss mal-West, pereżempju l-Space Exploration daħlu fiha wkoll iċ-Ċiniżi. U huma jiġifieri għandhom dil-fama li jikkupjaw. Jikkupjaw it-teknoloġija tal-West u mbagħad jagħmlu tagħhom. Jien niftakar. Meta mort iċ-Ċina, jiena mort fit 2007. Timxi fit-triq u jiġu jbjawlek Mont Blanc pens għaw ma jkunu veru xejn ta' Mont Blanc, jkunu fake. U mhux talli jkunu fake, talli għandek supermarket, għandek department stores ħieħ biddikjarar ibjaw fake objects, ġifieri. Ġifieri daw jieħdilek dana, int minn li qed tixtri Gucci jew whatever, jew like ma jkun veru xejn, jkunu kopjati. Ġifieri dina it goes on all the time, ġifieri dana jikkopjaw. Imma ġifieri jiena nammira għall-poplu Ċiniż tal-ħidma tiegħu huma jaħdmu daqs klieb. Pereżempju, ma nafx tafux imma pereżempju meta kien qed l-Amerika meta bdiet tevolvi u Kalifornja ġiet parti mill-Amerika, kienu importaw nies miċ-Ċina jgħidulhom coolies daw biex jibnu l-ferroviji. Jiġifieri sa nofs is-seklu 19 ġabdew iġibu nies miċ-Ċina għall-Amerika dal-coolies jaħdmu isom klib.
biex jibnu l-ferroviji li waslu minn posta l-ieħor tal-Amerika. Veri, il-Ċiniżi kienu ġa mferxin mad-dinja kollha. L'Alaska strava, taf kem strava l'Alaska inti? L'Alaska kienet parti minn Russja. Fl-1867 strawa l-Amerikani 7 miljon dollaru. U attakaħ l-min strawa. Għallu minto, inti, xie strajt hemm? 7 miljon, għattom fuq 7 miljon għal-blokka silġ. 7 miljon, illu mux 7 miljon, tiswa, għal-żejt li sabu hemm. Ekku. Ekku, għandek jekk għandek ir-riservi tad-def u ġemma il-monita tkun tajba ta' jiġifieri jkollok biex. U l-istock market ta' Shanghai wieħed mlaqwa fid-dinja. Ejwa. Mhux hekk dik. Sakjan għandja għal diskussjoni tal-tal. Tal-tal żelloq. Lebar. Li żelloq kollu daċċ. Aħna bħal il-quality. Mil-bidu kien jidher dajjef. L-oċċi tal-għad nixtruħnien. Għad jimprovjaw ta'. Għad jimprovjaw ħafna ta'. Għad jimprovjaw ħafna. Ejwa, għad jimprovjaw ħafna. Il-kwalità tal-prodotti tagħhom qed jimprovjaw ħafna. Għad jimprovjaw il-kwalità tal-prodotti tagħhom. Għax jessu għagun interna għazan għon zonni d-dijom. Għazgħu. Għedna jidilkom, dina fil-krizi, l-uniku pajis maġġuri li kiber u għacina kibru 2%, all right, this, ma, come on, fej ħatti uħor nizel l-ura 11% u 12%, taw kibru 2%, jibir inkredibli, eh? Il-rezilienza taħħom jgħax ħagġa tal-ħagġa. Għazgħu, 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 Il-Bank of England, l-ECB, huma bank tal-poplu jew bank privat tal-gvern dak tal-gvern. Bħal Central Bank ta' Malta. Le mill tafra sejra sabranx ta' l-ECB. Għax ir-regolament l-ECB. L-ECB il-bank maġġuri tad-dinja. Il-dinja hija tagħhom. Quindi se sa' kerxuż inti jinsaxfihom. Xinu ma banek privati u banek tal-istat? U ma banek privati? Mandix l-istatistika, għafna banek privati kun. Il-City Bank, per eżempju. Jek, għedin nisa nxuna, għedin bħodġu l-nawrinu l-idna fid-dejn. Ma Central Bank tal-Europa, ġifiri, fissa sattoli, ma tanda tjawat 15 miljon. Ma, sorry, il-Central Bank, Il-Central Banks ma jisolfux il-nies, eh? Ma jisolfux il-nies. Il-Central Bank li gvernijiet jgħatu. U jibrendi għaw il-flux. Għaw il-flux, u għas. Pero. Ekku, U miex banek? Le, miex banek għannis, le. Pero għem banek barċinizi, eh? Sa, ġibri, għem banek barċinizi. Jek kienu miex banek sistema. U għacħajna, għatman il-flux, biex. Il-dejjem importanti għaw l-spazju ta' Malta. L-Europa sissa għaw qedda toqgħod attenta li meta jkun hemm Ċiniżi li se jixtru qegħdin indaħħlu sewa qed tajt għall-Ewropa mhux l-istess. Ifhimni, meta deħlek l-Amerika pereżempju naf li opponiet ċerti affarijiet li mħabba l-influenza Ċiniża.
per esempio da vita smajtu biha di TikTok o TikTok anche tal 5G tal 5G da għax jitħasbu li jinfluenzaw jiġifieri iċ-Ċiniżi jużaw biex jinfluenzaw l-andament ta' anke ta' mhux ta' gvern ta' politika tal-pajjiż tal-West, jiġifieri. Issa travajt l-għana. Qed jobda regolamenti tal-SD. Ejja, dak ma għandu l-farat relevanti. Għax għandek munita waħda. Allura hija mhijiex ta' l-istati Ewropej, hija ta' SD. Il-gruppa tal-1%. Ma l-Federalizer Reg istess, huma kollha għalhekk il-pass. Allora, intenta di sfida proprietà, non hanno più idea di Atalma, è sempre del tutto. Lì sì, il macchinario, quello c'è molto rosso, un minimo. Quello c'è la vizia di un paese, e anche da Atalma di Oh, interessante, lei vuole a Singapore, semmeni a fil guerra. Singapore, design per mia della popolazione cinese, eh? 90% cinese, ma tanto 10% indiani, o malai. Ma ċiniżi sibhom li jgħidu la diaspora, jgħidu diaspora meta jkollok emigrati fid-dinja kollha, diaspora tal-Lut, pereżempju nafu l-Lut sibhom fid-dinja kollha. Anke l-Maltin għandhom id-diaspora, għandna l-Maltin l-Awstralja, Maltin il-Kanada, Maltin l-Amerika, Maltin l-Ingilterra. Iċ-Ċiniżi għandek id-diaspora enormi, għandek diaspora kbira. E quello si sta a mangiare e basta la colonna d'acqua o fanno il luogo di salire di Colombia e poi ci pensano ora e l'arne urleare quello che sta all'era allora anche a me che se non è che il numero di quando mi c'è industria cioè hanno un luogo difficile di dire se la mia è provata sempre a fare o paesi dell'Italia della Francia, ma non c'è. Insegna, dire come la Cina ha potenza nucleare o colle, veri? Anche l'Ottura, il pericolo è alcuni, le esci come le intenzioni di tanto il cinese, suo paese. Oma, iridu, li oma, irriflettu s-saxħa taħħom ekonomika ma d-dinja kolla. Li dak li kun, jirrikonosċi s-saxħa taħħom ekonomika o politica o poi agricola l'Africa e sta volendo che per realizzare hanno una meraviglia quello dal presidente quello che ma con l'ongelleve e anche la Europa o ed il lavoro o Babilonia sia con l'internet è stato maravilloso allora il debiti ha quelle cose e tanti gibellis ma l'Africa è più debiti ha un giro un po' di e sa anche lei beh Infatti, you cannot underestimate China. You can never underestimate China. Hija potenza waħda mill-kbar, issa ħalliha nassoċjawha ftit ma' COVID. Nassoċjawha COVID. Ħodna waqi għadha ta' grupp imħassa minn fondi li xandru r-reġjon dejt il-Mundja Sid l-Arġelija, ma biex elezzjoni tilsa u l-Eġittu
għax naħfur Muslim Brother, minn għaw għamlu l-Muslim, kien għaw għarbani għaw nek, kiex għandru religjon. Teratorja paramata, trasmettiv. Et niftakar, et nissemmi religjon. Iċ-ċina, iċ-ċina, il-relazzjoni tagħha mal-Vatikan kienet daqsxejn imħawda. Għaliex, għaliex. Infatti, huma kellhom żewġ knejjes kattoliċi differenti. Knisja Kattolika fil-fidili lejn il-Papa. All right? U Knisja Kattolika li kienet is-servi tal-Istat. Għaliex, għaliex. Huma però suppost qed jagħmlu progress fuq din il-ħaġa. Għaliex allora naturalment il-gvern Ċiniż jiffavorixxi il-Kattoliċi li huma maqgħudi mal-Istat. Jiġifieri il-gvern kien jopponi li l-Vatikan jista' jinnomina skfijiet mingħajr il-permess tiegħu. Jgħat tifhem, jiġifieri dinha kienet ħaġa x'ismu. Issa mid-dera ż-żewġ naħata tiegħi xulxin għax insidenti l-Vatikan bħala relazzjoni diplomatiċi li l-Taiwan jirrikonoxxi bħala gvern taċ-Ċina għadu s'issa. Għadu s'issa. Żgur, għadu s'issa mit-Taiwan għandek il-ħawli si u xi 14-il pajjiż ieħor biss jirrikonoxxu l-Taiwan bħala gvern taċ-Ċina kollha. Għax din hi għax it-tnejn fuq hekk jaqblu li wieħed jgħid jien nirrappreżenta ċ-Ċina kollha, l-oħra qed jien nirrappreżenta ċ-Ċina kollha. Għax il-Taiwan jgħidu la parti miċ-Ċina. Imma għalhekk hemm dal-moviment għall-indipendenza ta' Taiwan. Infatti Taiwan laqas hi membru tal-World Health Organization għaliex ħadet tilha posta ċ-Ċina. Palma ġara fil-United Nations. Palma ġara fil-United Nations. Insomma, jekk għandkom xi domandi oħra, nipprova nirrispondiha. Imma. Di palmeta kelli siħbi kien il-Germania. U barra rrit bajda l-bek fizna. U ma semma jafxie kelmu bajda. Għahi, tajde la bel-Germania. Għahi, insomma. Għalla, il-waiters għalla. Per esempio, il tuo sciamo è la massa che c'è per diretta, le piglia, ma per ricordo questo, ma per esempio, il tuo Shanghai, io vedi, sta curva africana. Shanghai europea, eh? Sorry? Shanghai è la belt europea. O Beijing, tu ci vuoi, una Shanghai, che sa Toronto, poca tale sera, e ma per esempio, qua c'è il tuo posto, però, ma non c'è il è un comunista e lì dice sempre la domanda. E ti sembri Shanghai, ti faccio impressionare, Shanghai. Shanghai, che è la marufa, insomma, Shanghai, anche andek area twila jisim al-bund, andek għafna bini sabieħ, insomma, da westernized għafna. U faċċata kien hemm art, jiġifieri rice fields kienu, sa 30 sen ilu, sa 40 sen ilu kienu rice fields. Pudong, issa hemm, ma skyscrapers, ma għastoddom. Tal-ħagġeb, hemm kull skyscraper daqs dinja. Tajt da kif jista' jkun? Jiġifieri filli, Il-Marija Santa. Shanghai ma? Shanghai ta' x'inhi l-popolazzjoni jew ta' Shanghai? 25 miljon, eh? Issa per eżempju Hong Kong ma jistgħu xi jipprova maċ-Ċina jkollhom ix-xogħol istess dejn fejn Shanghai hija parti mill-komuniżmu. Imma ma tarax il-komunizmu. Veru, veru. Imma insomma għandek kienu bdew ta' l-erja ta' Shenzhen, per esempio l-barra minn Hong Kong, hija free market, eh?
Ġifiri, jisir kommerċ normali, jisek jgħat pajis kapitalista. Ejba, ejba, naturalment. Ma għandek Shenzhen. Taħt il-ċinizi? Ejja, ejja. Tsuwa politics. L-għoba, ċinizi għabba s-sejibru. Isma Hong Kong, il-tkellem il-flus tagħhom, eh? Għandek il-Hong Kong dollar, eh? Tafni għandek il-Hong Kong dollar u ċinizi għandhom il-RMB, għandhom il-flus tagħhom. Ġifieri għandhom żewġ moneti differenti, eh? Hong Kong u Ċina. HSBC Hong Kong, dak Hong Kong and Shanghai Banking Corporation, so HSBC. Suppost għandek u ma jgħidu il-dik tagħhom hija one country, two systems. One country, two systems. Allora Venezuela għadu għidhom għarfu il-pajjiżi ġifieri mhux l-istess Insomma, jekk m'għandkomx xi domandi oħra, nistgħu nifluw. Ma ġifieri jiena diġa għadtilhom li m'għandniex.